impossibbli ngħixu il-ħajja Kristjana fil-milja tagħha kif wara kollox iridna Alla mingħajr il-ħidma kontinwa tal-Ispiritu Santu. Impossibbli. Fil-fatt din hija raġuni il-għala Alla nnifsu kif smajna f'Efesin 5 jgħidilna kunu mimlijin bl-Ispirtu. U għalhekk ukoll Alla jikmandana biex ma nirreżistux l-Ispirtu, biex ma nniktux l-Ispirtu, biex ma nitfux l-Ispirtu. Għaliex jekk nirreżistuh, jekk niktuh, jew nberduh fina, infixklu l-attività tiegħu fina. Il-mili tiegħu infixkluh b'din l-attitudni. Meta jiġri hekk, nispiċċaw ngħixu l-ħajja tagħna bis-saħħa tagħna biss. Dipendenti għal kollox fuq il-ħila u l-isforzi umani tagħna waħedhom. Żball kbir meta nagħmlu hekk. U b'konsegwenza maġġuri gravi. Livell ta' ħajja spiritwali medjokri. Wis l-isfel minn dik il-ħajja li Alla jistenna minn daw kollha li fihom jammar l-Ispiritu Santu. U għalhekk l-aħwa dal-għodu il-mistoqsija kruċjali li nixtieq li kull wieħed u waħda minna nistaqsu lil nfusna jedin. Qiegħed inħalli l-Ispiritu Santu li hemm fija jaħdem kemm u kif suppost? Din hija l-mistoqsija. Mhux nistaqsu għandix l-Ispiritu Santu, nemminx fl-Ispiritu Santu, nitkellimx fuq l-Ispiritu Santu, ma llum il-mistoqsija li rridu nsaqsu hija dina. Qiegħed inħallih jaħdem fija kif u kemm suppost. Fl-Iskrittura mqazza nsibu lista ta' diversità fatt impressjonanti ta' ħidmiet li l-Ispiritu Santu jwettaq fil-fidili, fil-Kristjani. U meta dawn ħidwhom flimkien, jagħtuna stampa ta' suppost tkun il-ħajja ta' daw kollha li fihom jammar l-Ispiritu Santu. Mu allura x'tista' tkun u x'imissa tkun il-ħajja tiegħi u tiegħek jekk kemm il-darba aħna nistqarru li fina jammar l-Ispiritu Santu. Ħanafżakom illi din l-istampa speċjalment jekk għalina forsi għandna veduta baxxa tal-ħajja Kristjana, din l-istampa tista' tidher għolja wisq. U forsi taħsadna u taqtalna nifisna. U kif qed ngħidilkom ir-raġuni għax mhux probabbli aħna għandna idea jew veduta baxxa ħafna ta' suppost tkun il-ħajja Kristjana. Ħanibdew. Fejn l-Ispirtu tas-Sid ikun qed jaħdem bla tfixkil, hemm ikun hemm il-ħajja, il-qawwa u l-qudusija. Il-ħajja, il-qawwa u l-qudusija. L-ewwel xogħol tal-Ispiritu Santu fl-individwu u loti tal-ħajja spiritwali. Dak huwa l-ewwel xogħol. Mhux tab xejn fil-kredu nisqarru jiena nemmen fl-Ispiritu Santu il-mulej li jagħti il-ħajja. X'meravilja ir-riġenerazzjoni. Ta' bilħaq x'miraklu impressjonanti, attività u ħidma sopranaturali tal-Ispiritu Santu. Kif isib midneb mejjed fid-dnub u jqajmu għal ħajja ġdida. Ta' bilħaq miraklu mill-ikbar. U għalhekk ta' bilħaq huwa l-Ispirtu li jagħti l-ħajja kif naqraw fi Ġwanni 6, u fejn qed jopera fl-individwu dejjem se jkun hemm il-ħajja u mhux il-mewt. Dejjem ħajkun hemm id-dinamiżmu, iż-żelu, il-vitalità, l-apatija, l-indifferenza, il-letarġija jew las sew jekk f'individwu kif ukoll fi knisja kollha juru nuqqas ta' attività tal-Ispiritu Santu. Huma prova ċarisma għaliex fejn l-Ispiritu hemm il-ħajja. Mal-ħajja jkun hemm ukoll il-qawwa, is-seta. Għax Alla ma tanix l-Ispiritu ta' biża' iżda ta' seta u ta' mħabba u ta' dixxiplina fuqna nfusna. Ġesu jgħid ukoll id-dixxipli u lilna se tirċievu il-qawwa, is-seta meta jiġi l-Ispirtu fuqkom u tkunu xhieda tiegħi kemm Ġerusalemm u fil-Ġudea kollha u s-Samarija u satru fl-art. X'tip ta' qawwa qegħdin nitkellmu fuqha fil-prattika imma? X'jiġifieri aħna jkollna l-qawwa? Xi wħud
jgħidulna li l-qawwa biex inwettqu l-mirakli u l-qawwa biex inwettqu l-eġubijiet u s-sinjali. Oħrajn jgħidu l-qawwa biex ngħixu ħajja qaddisa, ħajja f'sottomissjoni u bidjenza sħiħa r-rida t'Alla. U qawwa wkoll biex nagħtu xhieda lid-dinja. Mhux il-lok hawnhekk nidħlu f'diskussjoni serja dwar daw il-pożizzjonijiet, però li hu żgur u li kollha naqblu fuqu huwa li fejn l-Ispiritu Santu jkun qed jaħdem hemm ikun hemm il-qawwa. Okay? Ċertament. U allura tajjeb li nħarsu lejn nfusna u naraw f'liema stat qegħdin aħna. Għaliex hekk ġieli nħarsu madwarna ninnutaw illi Kristjani niqsin mill-kuraġġ. Kemm Kristjani niqsin mill-kuraġġ, kemm Kristjani huma intimidati mid-dinja, ġiel intimidati minn ħutom Kristjani oħra biex ma jiftħux ħalqhom u jitkellmu favur il-verità u kontra l-ereżija pereżempju. Kemm Kristjani huma maħkumin minn misħija jew minn timidezza ta' karattru. Dan kollu xjuri nuqqas ta' qawwa. Nuqqas ta' qawwa. Fejn l-Ispiritu tal-Grazzja jkun qed jaħdem u jkun qed jaħdem ukoll fil-persuna u anke fi-Knisja jkun hemm it-taqdis. Jkun hemm it-taqdis. U hemm ukoll allura ħajinbet u jikber il-frott. Okay? Dawk il-virtujiet spiritwali tant sbieħ. L-imħabba nafuhom il-ferħ, is-sliem, il-paċenzja, il-benevolenza, t-tieba, il-fedeltà, il-ġentilezza u anke l-autokontroll. Fejn daw ma jinstabux l-aħwa, xi ftit jew u jkunu qed jimmaturaw, speċjalment fir-relazzjonijiet tagħna fil-Knisja, bejnietna mal-paster, fil-familji, l-ulied mal-ġenituri, fuq il-post tax-xogħol, mal-ġirien, fejn il-frott tal-Ispirtu li semmejna ma jinstabx, tista' tkun ċert li x-xogħol tal-Ispirtu Qaddis fik wieqaf. U tista' tkun ċert li l-proċess ta' taqdis mhuwiex sejjer il quddiem jekk m'intix qed tara dan il-frott tal-Ispirtu. Ippermettuli hawnhekk bracket qasira. Semmejna l-autokontroll. Alright, il-rażna. Ma nistax ma nagħmilx kumment dwar l-eċċessi illi naraw f'ċertu ċrieki Kristjani. B'mod speċjali, forsi ftarawhom fuq YouTube, nies illi jaqgħu mal-art u jirtredu, jitla predikatur jagħmel kwarta jitħaq biss, jgħidulu drunk in the spirit, ġiri jerking mal-art, literalment bla kontroll ta' xejn. U dan jgħidulna x'inhuwa prova li l-Ispiritu Santu qed jaħdem. Xi żball għaliex il-frott tal-Ispiritu li hu Alla u li Alla tagħna u Alla tal-ordni, mhux tad-diżordni u tal-konfużjoni, huwa l-autokontroll. Xi ħaġa li tan-nies f'dak il-mument itilfuha. Bla kontroll. Tlift il-kontroll ta' ġismek, ta' moħħok. Mela allura jekk kull ispirtu tista' tkun ċert li mhux l-Ispirtu t'Alla imma xi spirtu ieħor għax Ispirtu t'Alla wieħed mill-frott tiegħu huwa ir-rażna, l-autokontroll. Mela fejn l-Ispirtu tas-Sit ikun qed jaħdem bla tfixkil, ikun hemm qed ngħidu l-ħajja, il-qawwa u l-qdusija. Dawn tarhom xi ftit jew fil-ħajja tiegħek? Tarhom tista' tieqaf u tgħid iwa tajjin fil-ħajja tiegħi nara qawwa, nara taqdis, nara ħajja, jekk le, irridu nkunu sinċira u onesti biżżejjed biex nifqu u nammettu li r-raġuni li mhux qed narawhom hija li b'xi mod qed nostakolaw il-ħidma tal-Ispirtu fina. U allura għandna bżonn nifqu u naraw bliema mod. Kif jista' jkun li jiena qiegħed inxekklu l-Ispirtu, qed nirreżistih jew qed inniftu u x'kien niskoprih, għandi bżonn nindem u nitolbu biex jimlini mill-ġdid. Però dan mhux kollox, għaliex fl-Iskrittura mqazza insibu wkoll 3 evidenzi oħra tal-ħidma tal-Ispirtu Santu fina u dawn huma l-verità, l-unità u l-libertà. Okay? Il-verità, l-unità u l-libertà. Fi Ġwanni 16 naqraw hekk. Għad għandi ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, iżda ma tistgħux tissapportuhom issa, imma meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità se jigwidawkom fil-verità kollha.
Għax mhux se jitkellem minnu nnifsu iżda se jitkellem kull ma jisma'. U se jirrapportakom x'għad jiġri. Mela, il-Kristjan li fih qed jaħdem l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu tal-Verità, iħobb, jożż u jitenna bil-verità. Dik imsejsa fuq il-kelma tal-Alla, fuq il-Bibja. Jistma' l-verità l-ewwel u qabel kollox. Qabel tradizzjonijiet tal-bniedem, qabel filosofiji tad-dinja, qabel opinjonijiet personali tiegħek, qabel rivelazzjonijiet minn ħolm jew viżjonijiet, l-ewwel u qabel kollox. Iqisha l-verità. Dik imsejsa fuq il-kelma tal-Alla. Għattu bl-ebda mod ma jażżarda b'xi mod iġannat, jżid, jiġifieri jew jonġor inaqqas dik il-verità. Jew jagħmel xi kompromess magħha. Alright? Mod speċjali meta jaqra u jsir jaf li dik il-verità tgħidlu xi ħaġa li ma ddoqx għal widnejh. Il-Kristjan li fih jaħdem l-Ispirtu assolutament la jżid la jnaqqas u qas jagħmel xi kompromess ma' dik il-verità. Anzi, dejjem lest li b'kuraġġ u lubija jeħodha kontra l-erezija u jikxef dottrini foloz u anka liema foloz li jingannaw billi jawġu l-verità. Dan huwa l-Kristjan illi għandu l-Ispirtu mhux biss fih, imma l-Ispirtu attiv qed jopera fih. Dil-verità tgħinu wkoll fid-dixxerniment. Permezz tagħha jara fil-Kristjan dak li ġej minn Alla minn dak li mhux. Dil-verità wkoll hija l-bażi tat-talim, tal-istruzzjoni li hu jirċievi. Ġwanni 14, vers 25, għattilkom dawn il-ħwejjeġ, meta għadni magħkom. Imma l-Paraklitu l-Ispirtu Santu li l-Missier se jibgħat f'ismi u se jgħallimkom kollox. U se jgħallimkom kollox. U jfakkarkom kull ma għattilkom jien. Mhux biss permezz tal-verità l-Ispirtu Santu wkoll jigwidana u jiddireġina. Meta niġu affaċċjati b'xi deċiżjoni importanti. Permezz tal-verità wkoll l-Ispirtu jigwidak. Mela, mal-verità, fejn hemm l-Ispirtu ta' Ġesu qed jaħdem bla tfixkil, hemm issib ukoll l-unità, l-għaqda. L-unità l-aħwa, mhux il-firdiet. L-unità mhux il-piki, mhux it-tqasqis, mhux l-għejra, mhux is-suspetti bejnietna. L-unità, ix-xirka, din tispikka fejn l-Ispirtu qed jaħdem ta' bil-ħaq. Fil-fatt, ix-xirka vera, ġifier dik li toġob il-Alla, dik li ġejja mill-Ispirtu Santu, dejjem hija msejsa fuq il-verità. Okay? U mhux fuq xi slogans kif smajna jew emozzjonijiet jew affarijiet oħrajn. Le, l-unità li ġib l-Ispirtu dejjem hija mibnija fuq il-verità. Ma dawn it-tnejn insibu wkoll il-libertà. Il-libertà. Tieni Korintin 3 naqraw fejn is-sit li hu Spiritu, issa s-situ l-Spiritu. U fejn hemm l-Ispiritu tas-sit hemm il-libertà. Il-libertà mhux l-irbit. Kemm minna għadna marbutin. Għadna imjasrin minn xi vizzju jew dnub, minn drawwiet, forsi minn xi dover leġittimu fejn naf jien għandu x'jaqsam max-xogħol, jew passatemp, marbutin ma' idejat, opinjonijiet tagħna, imjasrin, marbutin. Njaf kemm minna marbutin. U allura jekk int marbut minn xi ħaġa li qed tikkontrollalek ħajtek, allura huwa sinjal li m'intix tgawdi l-ħidma tal-Ispirtu Santu. Għaliex fejn hemm l-Ispirtu ta' Alla jaħdem, int ħad tkun illiberat. Okay? U tajjeb li nfakkarkom illi ma tagħmilx differenza intix marbut b'xi ħaġa kbira jew b'xi ħaġa żgħira, okay? Il-fatt jibqgħu li int marbut. Kif darba għal xi ħadd ma tagħmilx differenza jekk kasfurux marbut biex liefa jew b'katina, xorta ma jistax itir. Okay? Fejn l-Ispirtu tas-sit qed jaħdem hemm ukoll il-libertà. Mela, u mal-ħajja u mal-qawwa insibu wkoll il-qdusija kif semmejna permettuli. Għadna żballa hawnhekk. Mela. Ħansemmu qdusija bħala evidenza oħra, okay? Għaliex bista skużawni. Mela,
Il-qdusija hija wkoll sinjal li l-Ispiritu Santu qiegħed jaħdem fil-ħajja tagħna. Mhuwiex imsejjaħ l-Ispirtu Qaddis għax hu iktar qaddis miż-żewġ persuni l-oħra. Mhux hekk? Imma huwa msejjaħ l-Ispirtu Qaddis għax waħda mill-funzjonijiet speċjali u prinċipali tiegħu li jqaddes il dawk li fihom jagħmar u jopera. Fit-tieni Korintin naqraw u aħna lkoll buxna mikxuf naraw qisu f'mera l-glorja tas-Sid u qed inkunu trasformati fl-istess immaġni minn glorja l glorja bħalma mingħand is-Sid l-Ispirtu. Jiġifieri din it-trasformazzjoni ta' taqdis ġejja minnu u li b'setatu qiegħed jibdilna. Tafu fiex jidher ix-xogħol qawwi tal-Ispirtu Santu fl-individwu filli jieħu midneb imnitten u jitrasformah f'qaddis. Dik hija l-qawwa tal-Ispirtu Santu fit-taqdis tagħna. U allura fejn l-Ispirtu Santu qed jaħdem dan il-proċess ta' taqdis, dejjem se jkun hemm tixlija ta' dnub, dejjem ħajkun hemm it-talb, dejjem ħajkun hemm il-frott tal-Ispirtu. Tixlija ta' dnub, meta jiġiju se jikkonvinċi d-dinja rigward id-dnub. Jixlik l-Ispirtu, jiġifieri jurik in-natura vera ta' dnub. Jixlik fil-bidu fil-ġustifikazzjoni tiegħek u jkompli jixlik għal omrok. Ma jaqafx. Mhux biss jixlik bid-dnub in ġenerali, imma jixlik ukoll bid-dnubiet speċifiċi. Mhux biss bid-dnubiet goffi u ovvji jixlik imma anke b'dawk żgħar u fil-moħbi. Jixlik bid-dnub mhux biex jikkundannak, imma biex iwaslek għall-indiema, ħalli inti tinħeles minnu u tkompli titqaddes bil-mod il-mod. Għax intom u li tallabat l-Ispirtu fi qlubna jgħajja tabba missier, mela allura wkoll nafu li t-talb huwa wkoll parti integrali fil-proċess ta' taqdis. U meta l-Ispirtu jkun attiv tinduna għaliex dejjem ikun hemm it-talb. Talb fil-privat u talb ukoll komunitarju fil-ġemgħa. It-talb regolari, mhux kultant, darba fil. It-talb bħala priorità, mhux l-aħħar fil-lista, talb bilanċjat u varjat, adorazzjoni, indiema, interċessjoni, petizzjoni, ringrazzjament. Talb ta' tifħir bil-kant li ġej minn qalb bi gratitudni li Alla. Talb skont irrida Alla u fil-biża Alla. Konfidenti imma wkoll talb reverenti u mhux b'arroganza jew bi preżunzjoni. Talb fiduċjuż mu anka talb persistenti. Mela, fejn ikun hemm l-Ispirtu tas-Sid, għadna li jkun hemm il-ħajja, il-qawwa, il-qdusija, jkun hemm ukoll il-verità, l-unità u l-libertà. Però ma nkunux għadna biżżejjed, jekk ma ngħidux ukoll, illi fejn hemm l-Ispirtu tas-Sid qed jaħdem mingħajr tfixkil, Ġesu jkun imsebbaħ, Ġesu jkun imxandar u Ġesu jkun servut. Xogħol l-Ispirtu Santu hu li qiegħed lil Ġesu fiċ-ċentru. Fiċ-ċentru ta' xewqatek, fiċ-ċentru ta' ħsibijietek, fiċ-ċentru tal-pjanijiet tiegħek, fiċ-ċentru tad-diskorsok, fiċ-ċentru ta' talbek, tal-pritki tiegħek, fiċ-ċentru ta' ħajtek. Fiċ-ċentru u mhux fil-periferija. U jgħidilna Ġesu se jigglorifika lili. L-Ispirtu se jglorifika lili, lil Ġesu. L-spotlight tal-Ispirtu dejjem hija fissata fuq min? Fuq Ġesu Kristu. Dejjem. Lilu jsebbaħu l-ħadd aktar la lilek, la lill-pastor u la lill-knisja tiegħek. Lil Ġesu dejjem isebbaħ għaliex ingħata ultimament biex jigglorifika lilu. Mhux biss imma meta l-Ispirtu tas-Sid ikun qed jaħdem, Ġesu jkun ukoll imxandar. Jiġifieri jkun hemm l-evanġeliżmu. L-evanġeliżmu. Evanġeliżmu fuq bażi personali u anke flimkien bħala ġemgħa. Evanġeliżmu regolari wkoll, mhux darba f'sena, jew darba f'mitqamar jew meta xi ħadd joħlom u tiġi x'idea regolari. Evanġeliżmu fit-toroq u fil-pjazzes fejn intaqgħu man-nies wiċċ imbuċċ, mhux biss mill-kumdita tad-dar, fuq il-kompjuter jew fuq il-mobile. Evanġeliżmu bl-użu ta' mezzi leġittmi, maħtura minn Alla, mhux bil-gimmicks
jew b'xi mezzi karnali jew mondani tad-dinja. Evanġeliżmu bibliku, jiġifieri x-xandir tal-Evanġelu veru. Jiġifieri l-Evanġelu b'Ġesu, il-persuna, l-ħidma tiegħu u l-barkiet eterni li jnixxu minnu fiċ-ċentru u mhux Evanġelu bil-bniedem u l-bżonnijiet egoistiċi, temporali u materjali tiegħu fiċ-ċentru. Le, l-Evanġelu veru, dak iffukat fuq Ġesu. Xi ħadd qal l-Evanġeliżmu veru huwa x-xogħol tal-Ispirtu Alla fina u permezz tagħna. Ekku. U xi ħadd ieħor qal ħafna minna għandhom bżonn daqqa ta' sieq f'patatthom biex jifqu jitkellmu dwar l-Evanġeliżmu u jibdew jagħmluh. Dik id-daqqa ta' sieq f'patatna jagħtihilna l-Ispirtu Santu. U jekk taħseb li int għandek bżonna, itlob ilu. Ix-xogħol tal-Ispirtu Alla fina wkoll narfuh meta Ġesu mhux biss imsebbaħ u mxandar, imma wkoll meta Ġesu jkun servut, moqdi, jiġifieri. Fil-fatt, fejn hemm l-Ispirtu tas-Sit qed jaħdem, dejjem ikun hemm il-forniment tas-servizz f'kull qasam. U dan bid-doni li jqassam il-kull wieħed u waħda minna kif joġob lilu. Fil-Bibja nsibu numru ta' listi tad-doni spiritwali. Per eżempju fl-ewwel Korinti 12, Rumani 12. Mal darb'oħra laqqas huwa lok li niddiljaw mad-differenzi ta' pożizzjonijiet bejnietna Kristjani fuq id-doni, li ma doni u mallum li ma mhumiex, però u again fuq dan naqblu kollha illi fejn l-Ispirtu tal-Glorja jkun attiv dejjem qassam id-doni tiegħu. Semmek naqblu kollha u tajjeb illi llum nifqu hemmhekk. Għaliex dejjem ħajqassam lil kull wieħed. Okay? U li jdu kollha inkluż jirċievu xi don tal-inqas wieħed. Okay? Tal-inqas wieħed. Id-doni jagħtihom l-Ispirtu mhux għall-użu personali tiegħek, mhux biex inti tikber u titneffa araw kemm jinkapaċi, le. Imma dejjem jagħtihom għal ġid u l-benefiċċju u l-bini tal-Knisja. Okay? Fil-fatt nistgħu ngħidu wkoll illi l-kobor tal-Knisja u prova oħra li l-Ispirtu Santu qed jaħdem bla xkil. Għaliex fejn tassew ikun qed jaħdem dan il-mod, naraw twessih f'diversi oqsma. Nies jinvolvu ruhom iktar, jimpenjaw ruhom aktar, ministeri ġodda jimbtu, eccetera, eccetera. Sinjal kollu li l-Ispirtu qed jaħdem biex Ġesu ikun servut. Mela tajjeb illi tieqaf tistaqsilek innifsek, Ġesu hu msebbaħ f'ħajti? Ġesu qed ikun imxandar minni u lil Ġesu qiegħed inservih bit-tħaddim fil-Knisja ta' xi don jew doni. Tweġibiet tiegħek juruk biċ-ċar jekk l-Ispirtu li hemm fik hux qed jaħdem ta' bilħaq inkella hux qed tirreżistih u x'qed ixxekklu jew intix qed berdu fik. Mela. Għandi t-kerfixa tan-noti. Skużawni. Tajjeb l-aħwa. Mela, illum bdejna, bil-mistoqsija, qiegħed inħalli l-Ispirtu Santu jaħdem fija kemm u kif suppost. U nittama li waġibnija fil-ftit ħin li kellna, u rajna li meta l-Ispirtu tal-Alla jkun qed jaħdem ta' bilħaq fina kemm mod individwali, kemm bħala ġema, hemmhekk ħan innotaw u ħanaraw il-ħajja, il-qawwa u l-qdużija, hemmhekk ħanaraw tispikka l-verità, l-unità u l-libertà u hemm Ġesu ħajkun imsebbaħ, imxandar u moqdi. Lejn dawn l-evidenzi skritturali rridu nħarsu, okay? Biex nikkonfermaw hux ta' bilħaq l-Ispirtu qed jaħdem fini jew le. Mhux fuq xi nħoss jien. Iwa ta' nħoss li l-Ispirtu qed jaħdem kif? Għax inħossni hekk. Le, ma timxix fuq il-ħass, għax timxi fuq il-ħass kif jgħidu tiżloq. Jiġifieri le, dawn. Ħafna jikkritikaw il xi wħud minna li aħna qas bissanna l-Ispirtu Santu, qas bissanna. U kif qed tasal għad il-konklużjoni? Għax hekk tħoss, għax hekk jidhirlek inti, mentri le, ħarsu lejn dawn l-evidenzi fil-ħajja tagħkom. Okay, importanti. Nammetti li wis probabbli
Meta mqabbla u mkejla ma dan kollu, ħafna minna nirrealizzaw li l-livell ta' ħajja Kristjana tagħna u fqir. U fqir. Huja baxx u probabbli l-isfel minn li suppost ikun. Allura se nagħmlu? Se nagħmlu. L-ewwel nett tara ma naqtawx qalbna. Okay, Alla ħares xi ħadd minna jisma' jew jara din l-istampa li tpenġi l-Iskrittura u mbagħad jaqta' qalbu. Alright, le. It-tieni nett ħanoqogħdu attenti u ma nagħmlux daw l-iżbalji li ġejjin. Number one, qatt tiġġustifikaw jew tiskużaw, okay, b'xi mod il-qagħda fqira tagħkom. Iġibu skużi. M'għandkomx skużi għax Alla tagħna l-ispirtu ta' qawwa. Okay, allura ħalli ma noqgħodux nġibu ħafna skużi u għax imma għax hekk. Le, assolutament. Okay, l-istess spiritu ta' qawwa Alla taħlilek. Bħalma taħ l-apostli, bħalma taħ l-ewwel disċipli, bħalma taħ dak Kristjani li fuqhom tant naqraw affarijiet u ngħidu wow. L-istess spiritu qaddis, ma nġibu skużi. It-tieni, ma nikkuntentawx bil-ħajja li qegħdin ngħixu bħalissa. Tajċu hija llum ħafna aħjar milli kont qabel mħawwadta u tiqafhem. Tikkuntentawx. Alright, għaliex Ġesu qalilna li wkoll ġi biex konna l-ħajja u l-ħajja bl-abbundanza. Sal-milja, jekk taħseb li inti irċevej dik il-milja tal-ħajja, ikkuntenta. Imma ma naħsibx li xi ħadd minna jista' jgħid isma' jiena rċevejta sal-milja tagħha. Mela allura qatt tikkuntenta. Irringrazzja l-Alla fejn wasalt, imma tikkuntentax fejn int. Ġi Campbell Morgan għalhekk il-bniedem mimli bl-Ispirtu Santu u dak li qed jgħix ħajja Kristjana normali. Il-milja tal-Ispirtu mhix xi stat ta' aristokrazija spiritwali li ftit biss kapaċi jottenuh. X'qed jgħid? Taħsibx illi dak li ddeskrivejna huwa xi ftit għal dawk l-ispeċjali, daw biss jaraw il-qawwa tal-Alla, jaraw il-qdusija tal-Alla, jaraw il-verità u l-unità, imma mhux jien. Alright, le. Kull Kristjan huwa msejjaħ għal dan it-tip ta' ħajja. Okay, importanti. Żball li ma rridu nevitaw ukoll huwa li ma mbaxxux, alright, il-livell ta' dak li qed jitlob minn Alla għal fejn qegħdin aħna. Dak huwa żball kbir. Jien qasir, mela allura ħan niżżezza fejn il-ħaqjien, le, żball. La tagħmel hekk u waqqas tipprova tilħqu bil-qawwa tiegħek għax ma jirnexxilekx. Okay, żewġ żbalji li rridu nevitaw. Aktar xejn niftakru illi l-istess Spiritu Santu li ħadem, okay, fl-ewwel disċipli b'tant qawwa u meta naqrawhom aħna kultant ngħidu vera wow. L-istess Spiritu Santu li ħadem fihom kapaċi jaħdem fina wkoll. Okay, kemm il-darba inħalluh jaħdem fina, inħalluh jimlina kontinwament kif kmandana hu, ma nirreżistux, ma nniktux jew nberduh. L-istess spiritu u diftakruha li b'mod mirakoluż għajmek mill-mewt spiritwali, dak l-ispiritu li ħadem xi ħaġa daqshekk qawwija fik, kapaċi jaħdem ukoll fik dak kollu li semmejna. U aktar, u aktar. Mela jew mhux biss illum manka fil-ġranet u tul ħajjitna nixteħtu quddiem il-mulej u nitolbuh ġurnata wara ġurnata sabiex ikebbes fina dak id-don tal-Alla fina, l-Ispiritu Santu, il-weda tal-Missieru. Jalla kemm b'mod individwali kif ukoll bħala ġemat nesperjenzaw mewġa ġdida u qawwija tal-ħidma tal-Ispiritu Santu fina. Jalla nesperjenzaw dak li nsejħu l-stay in. Revival ta' bilħa li ġej minn fuq. Issa dak li kapaċi jagħmel. Eċċessivament iżjed minn kull ma nissupplikaw jew naħsbu skont is-seta li topera fina lilu tkun il-glorja fil-Knisja u fi Kristu Ġesu matul il-ġenerazzjonijiet kollha. Għal dejjem ta' dejjem. Amen.